jiena u li insomma żewġ għalliema nagħmlu junior college, għaw ħafna studenti minn tiegħi hawnhekk. U tajjeb li tkunu tafu li llum imma l-ewwel nett se nitkellmu bħala ħbieb. Vera għandi ħafna kpieper forsi x'nilbes u x'ninża. Imma l-min ma jafnix, jiena għallimt 10 snin fi skola sekondarja, qatt ma għallimt fi skola tal-Knisja, dejjem kont fi skola tal-Istat. Bdejt nallem f'Ser Luigi Preziosi, l-lum saret l-iskola tal-isport u hemmhekk għamilt 8 snin, u mbagħad għamilt qisu sena u nofs nagħlem l-iskola tal-Gżira ta' Subien, sekondarja wkoll, u dejjem għallimt minn kollox, mill-Form 1 sal-Form 5, anke jekk forsi l-iktar li kont nagħlem il-5 sena aw salla biex ngħidlek. Imma għallimt ukoll is-snin ta' qabel. U issa li għal dawn l-aħħar 10 snin nagħlem il-kulleġġ tal-Junior College. Lien, fidejk. Dwarek. Li qed niftakar meta Claire Zerafa semmit li ħriġt speċi minn skola tal-Knisja, qed niftakar dan il-proċess li qed ngħaddu minnu bħalissa 10 snin ilu meta kont għadni nibda nagħlem is-sekondarja u kont fil-fatt konna tħallna jiena u Sefora li qiegħda hawnhekk ukoll ġodda id-Dorotej u qed jiġuni memorji wkoll imma anke tat-teaching practice u kien hemm Sherin u hawn studenta li kont nagħllimha dak iż-żmien. Jiġifieri bħalissa ġejjin ħafna memorji sbieħ ta' dan il-vjaġġ u llum ħansemmuha ħafna l-kelma vjaġġ fil-verità fil-klixé forsi imma però naħseb din l-esperjenza ta' sekondarja imbagħad anke workshops differenti li ġilitajna pereżempju ma li xtilta' anke ma' tfal ma' etajiet differenti ma' nies ikbar fl-età u mbagħad issa sixth form naħseb tagħtik anke perspettiva u dewqa tal-mod anke kif etajiet differenti ħarsu lejn il-letteratura jew jipperċepixxuha. U naħseb li sbaħ ħaġa hekk huwa l-gost li ħanafsu fuqu illum. U kif qalet Claire illum nagħllem il-Junior College, insomma nagħllem u nitgħallem. Dejjem nitgħallmu. Aħna nitgħallmu mill-istudenti, nitgħallmu mill-għalliema kollegi tagħna u nittama lillum se ngħaddulkom hekk xi ħaġa li dejjem anke ngħaddu lill-istudenti u lil xulxin qed tifhem kif semmet li jen dan il-vjaġġ li ħanagħmlu flimkien biex forsi nibżgħu ftit inqas mill-lansin mill-poeżija jew test ta' proża li mhux imħejji u noffru esperjenza sabiħa lill-istudenti tagħna ukoll għax ħafna minnhom ħajtilqu mill-Form 5 b'dik l-aħħar esperjenza ta' letteratura. Mhux vera. Mela Lien, naħseb tista' tibda x-xerrina taqsam magħna il-PowerPoint. Il-taħdita semmejnija minn Ħsejjes u Lwien. Ma fvintajniex aħna dan it-titlu minn Ħsejjes u Lwien hija frażi meħuda minn poeżija kif se taraw li se nużaw magħkom illum ta' Achille Mizzi. U għażilna ma' appuntu dan it-titlu għaliex verament nemmnu li l-letteratura hija l-ewwel qabel kollox sensiera ta' ħsejjes. U apparti hekk ukoll hija firxa tal-wien u ta' ġbijat. Ġifieri iktar quddiem ħanisimgħu xi ħadd ieħor jitkellem dwar il-letteratura, ma danu li ħanippruvaw ngħaddulkom illum daw il-ħsejjes, daw l-lwien differenti, ġbijat b'saħħithom, esperjenzi li żgur kollha kemm aħna għaddejna minnhom u anke l-istudenti tagħna ħajkunu għaddew minnhom jew jekk le ħajgħaddu minnhom xi darba oħra fil-ħajja. Imma x'se nagħmlu eżatt illum. Se nitkellem jiena l-ewwel u anke nkun qed niddiskuti ma' Lien dwar poeżija li qatt ma nkunu rajniha qabel ħannajduha hekk. Mbagħad se nitkellmu fuq test, fuq novella, kombinazzjoni għażilna novella qasira ħafna, ġifieri soltu fil-klassi nagħmlu silta
ta' proza minn novella jew minn romanz, sawa li qatt ma jkunu raw qabel, imma għal dan is-seminar għażilna novella qasira li nistgħu naqrawha kollha f'daw is-satejn ukoll li ġejjin u dik ħad titkellem l-iktar fuqha li jen. U b'xi mod ħan immodellaw ħanajdu kif kieku aħna nikkummentaw fuq din il-poeżija u fuq din il-novella, sewa kif niskopru test ġdid, kif nadduh lill-istudenti tagħna, kif nesperjenzaw aħna, kif naqrawh aħna u lejn xiex inħarsu meta qed naqraw poeżija jew test, novella x'inhi għall-ewwel darba sewa u x'ħanieħdu minnha x'effett se tħalli fuqna. Ekku. Maria Greganado tuża xbija tal-larinġa u l-felli u hekk ħanamlu vera. Nfellu din il-larinġa. U qabel ma nibdew infelluha, is-soltu fil-klassi. Ħalli nagħmel share tal-video ħalli is-sound jinstema' tajjeb. Lill-istudenti nuruhom dan il-filmat li ħanurukom issa. Huwa filmat ta' Adrian Grima ta' dan il-kumment li kien għadda meta nieda l-ġabra tiegħu klinu kapriċċi oħra. U ħanħallukom tgawduh dan il-filmat u tassorbu il-lingwa poetika li bija qed iwassal dawn il-ħsus biex ngħidlek. Il-poezija tagħtini l-libertà li nagħmel bil-lingwa dak li rrid. Li nagħti importanza lil ħoss daqskemm nagħti lis-sens li nfittex ritmi li anqluni li jfixkluni. Il-poeżija tgħinni nilmaħ dak li ma nistax nara, imma naf li qiegħed x'imkien hemm. Tħallini nressaq qrib xulxin affarijiet, esperjenzi, konoxxenzi li fil-lingwa ta' kuljum ma nistax inqedhom ħdej xulxin għax irrid insegwi l-modijiet magħrufin tad-diskors. Il-poeżija naqra u nerġa' naqra, nismagħha u nerġa' nismagħha. Mhux biss biex naqbad aħjar xi jkun qed jiġri fiha, xi jkun qed jagħmel ċertu kliem, imma biex tidħol fl-aħmi, biex issaħħarni, biex tiskomodani. Il-poeżija hija kapriċċ li ma nistax ngħaddi mingħajru. Ritmu li ma nistax inwarbu, ħoss mhux tas-soltu li rrid nibqa' nisimgħu u dejjem għall-ewwel darba. Naħseb dan huwa kif tgħid id-diskors ideali biex ngħidu hekk, forsi forma għolja ħafna ta' diskors mirqum fuq il-poeżija, ma il-poeżija għal kull wieħed waħda minnha ġvera tfisser xi ħaġa. Forsi jkollna tfal jgħidu la jien noboda. Eżatt, għax jien ma nifhimix. Ħaġa li jgħidulna l-istudenti jien ma nifhimx il-poeżija, allura noboda. Imma dik ukoll hija xi ħaġa. Imma ħanibdew billi nsaqsu lilkom. Forsi tistgħu tiktbu fiċ-ċett. Xi tfisser għalikom il-poeżija? U sadattant ħansaqsi lilek ukoll imma Claire jien allura. Xi tfisser għalik il-poeżija? Biex naqbad u nigran fanka ma' xaħġa li qal Adrian, il-poezija tiskomodani per eżempju, il-poezija hija it-poġġija ta' kliem b'mod differenti li kieku fil-ħajjek ta' kuljum ma nagħmlux. Sawa naħseb dik hija l-iktar ħaġa li toġobni minn jew li tmissni jiena minn dak li qal Adrian f'dan il-filmat għaliex jienu nikteb il-poezija fil-fatt u dal-aħħar bdejt nesperimenta ħafna iktar bil-poezija żgur li tafuni bħala persuna tal-proza ngħidlek. It-tqejjid ta' kliem u ħsejjes differenti ma' xulxin li s-soltu qatt ma nagħmilhom u li jissorprendu u li kull darba li terġa' taqrom tifhem tal-jom jissorprendu dik għalija hija poeżija.
Għonek fil-fat diġa diħlin Ko. l-affarijiet li jen. Ekku, Forsi tajdilna inti qabel għalik li jen inti poeta, iktar mill-li prozatriċi, jew l-għonet t-isek poeta, jew t-isek iktar prozatriċi, għax tiktar proza u kollu, ġvera. Kif dejjem ngħid, issa l-poeżija kienet forsi l-ewwel imħabba biex ngħidlek, allura u kif ġieli niddiskutu għalija waħda ma teskludix lill-oħra wkoll, ġifieri dan ngħidu fil-fatt anke fuq ix-xogħol tiegħek u ġvera li għalkemm anke meta tikteb proża insiba li hija poetika immens. U f'dan is-sens allura fil-fatt għalija jkolli ngħid dejjem hemm il-periklu li tinstema romantika u nibża li ninstema li nidealizza wisq il-poeżija, ma naħseb għalija hija stil ta' ħajja kważi kważi. U għal-mod kif inġib ruħi, ġifieri naħseb anke meta napprezzaw il-poeżija u l-istudenti tiġi li jsaqsu ilna, ma liex, imma dix ħanieħu biha, ma di mhux ħadd iswini. Imma naħseb meta nitalmu niflu l-kliem u napprezzaw anki bir-reqqa kif jitpoġġa l-inqas virgola tagħmel differenza. Naħseb hija xi ħaġa li tagħmilna aktar sħaħ jiena, anki fil-mod kif inġibu ruħna, fil-mod kif nitkellmu, nesprimu ruħna, u għalhekk naħseb li l-poeżija ħaneseġera ftit tidħol kull imkien f'dan is-sens. U għandna ħafna risposti sbieħ hawnhekk. Ħafna, espressjoni ta' ħsieb mingħajr inibizzjonijiet, pereżempju. Issa tilgħin ħafna ħżuż ġewwiena u anqla, kidba li fid-daħlek f'dinja oħra, kemm isabil l-esperjenza ħafna. Eżatt, espressjoni artistika u emozzjoni u esperjenza dawn huma iktar 3 kelmiet ishom li qed jidhru ġvera li jen. Ekku, fil-fatt. Żuż ġewwiena, esperjenza personali u intima tal-poeta David Castella. Għandek kun jamak sabiħ wisq Castella. Tiftaħx kodba? Le. Għax kull meta jissemma il-ktib tiegħek. Ndumu norbtu mal-kunjom. L-iskaffa jgħati ġiri. L-iskaffa, tajjeb. Fil-fatt li espressjoni onesta tal-bniedem, iva, li jiena nħossa ħafna wkoll din, speċjalment kif għattilkom bħalissa nikteb ħafna poeżiji, mhux għax il-proża mhix onesta, tifhmunix ħażin, il-proża hija onesta ħafna wkoll, imma ngħid għalija il-proża tgħinni ninħeba taħt il-karatteri, taħt il-plot, in-niżġa. U fil-poeżija dik jien ma nagħmilix. Il-poeżija diffiċli ninħeba, tikxifni, eżatt. Ma nafxux l-istess esperjenza tiegħek li għandi. U meta kif taf inti tajjeb meta ħriġt u ħareġ l-ewwel ktib ta' poeżiji qed għamilt bidejja. Dejjem ikollok naqra dak is-sentiment ta' għamilt bidejja, ma fil-poeżija nħoss li vera tarnek kważi qed titberraħ kompletament nħoss jiena. U biex inkomplu forsi ftit fuq dan id-diskors, kif qed ngħidu l-poeżija ġvera tfisser xi ħaġa differenti tfisser xi ħaġa differenti għal kulħadd, anki jekk għandna studenti li kif edna forsi jgħidu noboda ma niflaħiex. Imma qabel anke ma naslu għand l-istudenti tajjeb li naħsbu verament xi tfisser għalina għaliex l-entużjażmu huwa kuntaġġuż. Nemmen li jinħass u jidher fina u jekk allura ħanidħlu u nippreżentaw poeżija anke sempliċement bħala poeżija oħra, naħseb li dik l-istudenti jħossuha. Anki jekk ma jgħidulna xejn, anki jekk imma l-istudenti jinnotaw minn xinkunu libsin u ġvera sal-inqas kelma li ngħidu. U allura naħseb illi importanti ħafna li nqabduhom l-aptit għall-qari għall-iskoperta tat-test u ġvera. U jekk inkunu entużjasti aħna kif qed ngħidu jiddakru minn dan l-entużjażmu huma wkoll. Ma nafx tkompli fuq dan. Ma għandek aneddotu ħelu li jen li għettu li dwar il-poezija il-barri, u ġvera. Mela ħan irrakkunta, iva. U hija aneddotu, mbagħad għandi ħor żgħirien. Lill-għalliema kemm vera l-esperjenzi tagħna nġorruhom magħna ndaħluhom fil-klassi u xekk. Ekku.
Aneddotu sempliċi ħafna, ma darba minnhom kont qed nagħllem il-poeżija il-barri, u bdejt inħoss ħafna dan il-barri. Kważi bidmuħ fajnija bdejt nagħllem għad il-poeżija, għax il-barri u miskin. U kien ġad għalli ma biss, speċi da mhux għall-ikel, għalfejn tħoss daqshekk għalih. Mbagħad kien hemm xi ħadd qabel għalli inti veġitarjan. U l-istudenti tas-sekondarja qatt ma kont ngħidilhom speċi li jiena veġetarjana insomma, imma ndunaw mill-poeżija. L-istudenti jħossu jiġu b'ħafna esperjenzi wkoll, bħal dal-aneddotu ċkejken li għandha li għandi esperjenza forsi mhux daqshekk pjaċevoli bħal tal-jen, imma jiena għal ħafna snin kont nagħllem ħon tal-miliet. Tallimtu jiena meta jien kont Form 1, esperjenzajtu żgur bħala avventura sabiħa immens ta' Trevor Zahra, persważa li hawn ħafna minnkom ukoll li tallimtuh fil-Form 1 jew fil-Form 2 u għallimtuh ukoll x'aktarx. Meta bdejt nagħllem fl-iskola tal-Gvern bdejt nagħllmu u imma f'dan il-ktieb jekk tiftakru hemm tifel li jimrad bin-non-Hodgkin's disease. U din il-non-Hodgkin's disease meta kitibha Trevor fis-sebgħinijiet kien huwa kanċer u kien kanċer li ma jitfejjax. U dan it-tifel jitfejja b'miraklu fil-ktieb. Imma meta tibda tagħllmu u fil-familja tiegħek ikollok il xi ħadd bin-non-Hodgkin's disease, f'daqqa waħda inti tibda tagħllmu b'mod totalment differenti għal mod kif kont tagħllmu qabel. U l-istudenti jindunaw. L-istudenti jindunaw u mhux tal-li jindunaw, tal-li anka huma jibdew iħossu sewwa li bħalma fil-familja tiegħi hemm il-kanċer jew kien hemm il-kanċer fil-familja tagħhom ukoll qed jesperjenzaw il-kanċer u xiex ħajsir miraklu u x'vera u jfieq jew il-mediċina se tfejqu il-miraklu jew forsi mhux se jfieq. Ġifieri dawn huma l-affarijiet kollha li l-letteratura fl-aħħar mill-aħħar iġġib fil-klassi. U l-esperjenzi kollha li ħajġibu magħhom l-istudenti. L-istudenti mhumiex tabula rasa. Mhux vera, ġifieri ħajġu intom semmejtu xi tfisser għalikom il-poeżija, kulħadd semma esperjenza, emozzjoni, ħsib li anqal. U l-istess, l-istudenti se jiġu b'dawn l-esperjenzi kollha magħhom, ħajġibu bagalja blodot u bl-emozzjonijiet u bl-esperjenzi u xogħolna huwa mill-aħħar li nfittxu sewwa anka dik xi ħaġa fl-istudenti. Ġifieri qabel il-letteratura nnifisha aħna ħanwittu triq biex il-letteratura tħalli impatt fuq l-istudenti. Sewwa għax fl-aħħar mill-aħħar il-letteratura hija l-ħajja nnifisha. U jekk nurruhom din naħseb li jibdew iħarsu lejn il-poeżiji u lejn in-novelli jew siltiet mir-romanzi b'mod differenti milli forsi jkunu daħlu bihom ħanajdu hekk fil-klassi. Ġifieri il-letteratura hija straordinarja, sewa kif qal anke Adrian Grima, il-mod kif jitpoġġa l-kliem flimkien, il-mod kif jitpoġġew il-ħżus huwa xi ħaġa ta' barra minn hawn, u jekk jirnexxielna ngħinuhom kif jaqraw b'dan il-mod, naħseb li l-istudenti jibdew japprezzaw il-letteratura iktar. U li jen semmit il-vjaġġ u dan huwa l-vjaġġ. Dan huwa l-vjaġġ tagħna, anke l-vjaġġ tagħna llum. U nittamaw li nieħdu lill-istudenti fuq vjaġġ sewwa sabiħ permezz tal-letteratura. Ma nafx irċiżi xi ħaġa li jen inti wkoll fuq il-vjaġġ. Qed naħseb ukoll f'xi ħaġa kemm speċi verament nemmen li aħna nistgħu immissuhom, jiġifieri nistgħu nġibulhom jiena stess ġilli ġibtilhom l-ilma jisfen fil-klassi u nagħmel affarijiet fuq il-bord, imma kultant dawn l-affarijiet ma jaħdmux anke daqskemm taħdem il-kelma nnifisha u daqskemm nistgħu immissuhom aħna din hemm minha ħafna. Ġifieri tajjeb li nurruhom il-filmati kif għedna anke aħna nurruhom filmati, anzi importanti ħafna. Ma daqskemm tista' anke tmisshom il-kelma tagħna naħseb jiena. U l-entużjażmu tagħna, eżatt, u l-esperjenzi kollha tagħna li nieħduhom ukoll fil-klassi naħseb li vera xejn. Il-poeżija li ħanippreżentawkom hija Trapp ta' Achille Mizzi.
Għażilt dil-poezija għaliex hija poezija li taffaxxinani ħafna, taffaxxinani t-tema b'mod speċjali f'din il-poezija. Apparti jekk Killemizzi huwa wieħed mill-poeti li għandkom li dejjem kellna leġu dejjem għallimna jenna fid-deżert taċ-ċan tal-Arizona u mbagħad fejjhom fuq ir-rieħ u ġvera. U issa għandkom l-antoloġija ġdida u anke hemmhekk hemm poeżija ta' Killemizzi, naħseb li huwa poeta straordinarju. U huwa poeta wkoll li fil-fatt flimkien ma' Kenneth Xikluna għamilt film tal-poezija, il-poezija tiegħu Kafe, li jekk ikonna ċans fl-aħħar ukoll nurulkom għaliex dan il-film fih ġu apparti li il-poezija ngħidlek b'mod l-interpretazzjoni tagħna tal-poezija fil-film, imma hemm ukoll Killemizzi jitkellem dwar il-poezija u l-proċess tal-kidba tiegħu. Tlaqna, u għaw jibda l-vjaġġ. Mit-titlu, il-vjaġġ jibda mit-titlu. X'titlu hu dan? Trap. Meta tisimgħu il-kelma trap, fiex taħsbu, fiex tiftakru. Nesperjenzaw ħafna trap, bliema mod nesperjenzaw f'pajjiżna it-trap ħanajdu hekk. Ma nafx ħanibda minnek li jen. It-tweġiba sempliċi u ovvja hija kemm jinġema fid-dar tiegħi, ma naħseb fid-dar ta' kulħadd. Meta naħsbu fil-kelma trap, forsi fek niftakru xek, dik il-lega trap kienet tgħid ommi. Imma kif taf inti wkoll biex norbot ftit mal-poeżija wkoll u sirt niftakar ħafna fiha din il-poeżija meta niftakar fit-trap dan is-sajf fil-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta. Wieħed mill-mistiedna kien Inwa Elims u għandu din is-sensiela ta' poeżiji, mhux ħanejt l-isem sħiħ, F poems imma insomma timmaġinaw l-effe għal xiex toqgħod. U waħda mill-poeżiji hija F dust. U fil-fatt għandu din il-poeżija inkredibbli speċi fuq xi ħaġa daqstant komuni. Anzi, u jġibna konxja ta' kemm komuni u vera. Ekku, fil-fatt għaw xaħat jikbinna l-essenza tal-ħajja. Ħaniftaħ iċ-ċet ta' sekonda, ekku. Ien dan, mingħajr din il-materja flimkien mal-ilma l-pjaneta tagħna ma tiżistix. Interessanti. U Aħsbu ftit, is-saħna hawnhekk qed naħsbu dejjem ukoll fl-istudenti. Sewwa mela l-istudenti għandhom ukoll diġà għedna l-esperjenzi tagħhom xi jfisser it-trap għalihom. Jistgħu jgħidu bħalli it-trap li jiġġema kollimkien fil-kamra. Jistgħu jgħidu ħafna affarijiet iktar forsi profondi. Jistgħu le min qed jgħid droga, eżatt, it-trap jista' jfakrek fil-kokaina. Naf ġifieri naħseb l-iktar ħaġa importanti imma li ngħidu l-istudenti hekk meta nħarsu lejn titlu ta' poeżija hija li il-poeta iva jaf ħajkun qed jikteb fuq it-trap. Imma taħsbu li fuq it-trap biss se jikteb il-poeta hekk ma jiġikomx f'moħħkom li fil-fatt il-poeta jista' jmur lilin mit-trap. U din ħobb ngħidha fil-klassi biex nippreparahom biex il-bagalja tifhem jiftħuha u jibdew jippreparaw ruhom sewa l-poeżija. Qed jgħid li ħajitkellem fuq trap imma 99% ħajitkellem fuq xi ħaġa oħra. Kunu preparati għaliha. Min qed jitkellem fuq is-siġar iva ħajkun telaq mis-siġar imma forsi hemm xi ħaġa iktar minn hekk x'ħajatina x'ħajtuna l-poeti. U minn hemm jekk sissa ħasbu biss fuq trap u fuq l-abra tad-dar u fuq trap li pajjiżna mimli bih, forsi jibdew ifittxu wkoll xi ftit iktar għal-pitrap biex jaħsbu x'jista' jkun se jitkellem fuq il-poeta. Anka minnkom diġà hemm minħaseb fuq droga, għaliex le, jista' jkun it-trap ta' droga, jista' jkun le ukoll persważa li hawn uħud minnkom qed jaħsbu f'affarijiet oħra ukoll. U mbagħad nurjhom sensiera ta' ritratt li ġeneralment waqt li nkun qed nagħllem il-poeżija. U dan hawnhekk ħanuru wieħed biss, u dan huwa r-ritratt li qed nippreżenta. X'inhu dan ir-ritratt?
forsi hemm immar, forsi mill-ewwel tindunaw dan il-post fejn hu. Forsi le wkoll. Żgur mhux forsi li qed taraw it-trab. Imma x'tib ta' trab hu dan? Li ma nafx jekk ifakrek xi ħaġa dan ir-ritratt jew Meta rajtu ċkejken dan ir-ritratt. Ħsibtu ritratt tad-deżert, tal-aram fid-deżert. Jista' jkun lejsu deżert għax tkun tiddelli. Ekku. U hemm dan is-sens ta' vojt, ta' nuqqas, allura. Ġifieri isu kull darba nitilqu minn xi ħaġa litterali biex ngħidu hekk. Ma nsibu x'vera. Prosit, fil-fatt li mhux importanti fejn hu dan ritratt, mhux importanti di mhux logħba, di mhux qed nipprova naqbadkom biex nara jekk kemm tafu bil-ġeografija tad-dinja. Le, ma dan ir-ritratt x'qed x'impatti ħalli fuqkom, lex qed jevoka ġo fikom sens ta' kobor u sens ta' vojt. Bla dubju ta' xejn. U dan fil-fatt dan huwa vulkan, il-vulkan viċin l-iktar ta' Malta huwa l-Etna. Ok, ħani għafem, sawa, mbagħad issa ħatindunaw għaliex ukoll nuri il-vulkan b'mod partikolari, ġwi apparti il-vojt, apparti naf forsi n-nixfa, il-kobor. Imma wkoll il-vulkan se jisemma fil-poeżija. U naħseb issa. Għadna ma qrajniex il-poezija, ma diġà għedna ħafna fuq il-poezija mingħajr għadna qatt ma rajnija. U issa din l-ewwel darba li ħanaqraw il-poezija, tqrajlkom li jenn, u mbagħad wara ħantuhom ftit ħin ukoll biex jaqrawha f'qalbhom mhux hekk li jenn. Ekku, għaliex dan huwa l-mod kif dejjem ngħidu sabiħ li nimmudellaw, sabiħ li nqabdu lilhom ukoll jaqraw, imma meta għandna poeżija, anke sabiħ li nimmudellaw il-mod kif tal-inqas possibilità waħda tal-mod kif tista' tinqara biex ngħidu hekk. Anke huwa diffiċli ħafna li taqra xi ħaġa qatt ma qrajtha f'ħajtek qabel. Allura eżatt sabiħ li jisimgħu li xi ħadd li jkun diġà qra ħafna drabi id-dar u xekk u nħobb inħalli dak il-ftit minuti wara li nkun rajtilhom jiena illum ħataqrajlkom li jien biex jaqrawha weħedhom ukoll f'qalbhom ħalli jesperjenzawha iktar bil-mod tagħhom. Ekku. Trab ta' Killemizzi. Ma jbaqbaqx feroċi it-trab, mhux bħal lava li ċċaqċaq li skorċa. It-trab qabra fina, persistenti trab u fitt, mhux jibla u jikkonsma, imma jiksib l-istrati, tħaddina muta sikta bil-lajma. Lill-missieri bala trab, lill-ommijat jibla, lill-marti, l-uliedi, lill-ħija. Lil-Ċinzja u lil-Nadja li żejnu triq biġmielhom, lil-Wenzu, lil-Vestru, lil-Nestru jiċċajta u jiddieħaq. Fuqhom ukoll it-trab bħal ġuf nessejjat jingħalaq biex joftomhom minn ħsejjes u lwien. Lili għad jibla trab, lil kull m'għandi u kull ma jkolli, bħal kefen aħħari. Lilna l-koll bħal fossili ingastati fil-wisa u fi żmien. Nistennew jekk hemm il-qawmien bħal żrieraħ ġol-art. Irxiexa nistennew li taħjina minn fomm it-trombi ħabbara. Nistennew jekk hemm qawmien. Sentikom issa ftit minuti biex terġgħu taqrawha f'qalbkom.
Tajjeb, tajnijom bizzejiet naħseb jien u xekli jien. Naqbel. U nibdew nislu. Nibda dejjem minn xjolqot lajn. Anka 99% dak li qed jorqot lajn l-istudenti se jkunu jafuh, se jkunu diġà għaddew minnu permezz ta' poeżiji oħra fis-snin ta' qabel ġewwanna. Jiġifieri letteralment mill-affarijiet ovvji, x'qed jolqtok l-iktar, x'qed tara f'di poeżija. U allura kemm hemm strofi pereżempju, sewa jew x'tip ta' strofi, żgur li ħajaraw li hemm versi twal, hemm versi qosra, biex ma naqtawlhomx qalbhom, diġà jafu ċertu affarijiet dwar l-arkitettura, dwar il-binja tal-poeżija. Sewwa, jien naf kważi m'għandix dubju li ir-repetizzjonijiet, ċertu repetizzjonijiet ta' ċertu kliem jolqtuk mill-ewwel. Okay? U din l-istudenti jarawha u jimmarkawha u jibdew jieħdu gost, jilagħbu bil-kliem tal-poeżija. So jibdew jieħdu gost li qed iħarsu lejn il-poeżija u qed jinnutaw ċertu affarijiet it-tqassim tagħha, ir-repetizzjonijiet, sewwa, il-kelma trab kemm il-darba qed tidher. Il-versi għaliex xi kultant huma twal u xi kultant huma qosra, jien naf il-pawżiet, sewwa, imma wkoll in-nuqqas ta' punteġġatura. Dawn huma l-affarijiet kważi kważi ovvji li se jara kulħadd, inkluż l-istudenti tagħna. M'hemmx għalfejn għalissa ngħidulhom għaliex u kif u x'fatta. So dawk ħajjiġu bil-mod il-mod aħna għaddejjin bil-poeżija. Imma mbagħad ħanajdilhom fuq xiex l-iktar se niffukaw. Għandna 4 pilastri su li niffukaw fuqhom. Kif tistgħu timmaġinaw hemm ħafna u ħafna affarijiet x'jista' jintqal fuq dil-poeżija. U impossibbli ngħidu kollox. Anka llum impossibbli ngħid kollox. U anka mal-istudenti ħad tiġrilna di sakemm m'għandhomux fuq il-poeżija xi 3 lezzjonijiet li jaf indejquhom. Mela ejja nippruvaw niffukaw fuq l-elementi figurattivi. L-iktar elementi kruċjali li hemm figurattivi li hemm fil-poeżija. L-iktar metafori importanti, jew forsi metafora waħda li tiġbor it-tematika tal-poeżija kollha. L-iktar ġbijat li ħallu effett fuqna. Di tal-effett importanti, għax effett qed iħallu fuqna iġbijat, l-iktar ġbijat importanti. Però iġbijat mhumiex biss, ġifieri il-metafori, is-similitudnijiet, okej, dawn importanti, hemm ħafna. Imma alla ħares nieqfu fuq dawn biss. Smajtuh lil Adrian, il-poeżija hija ħsejjes. Il-ħsejjes jagħmlu wkoll il-poeżija, jagħtu sens lill-poeżija fl-aħħar mill-aħħar, mela il-ħsejjes huma importanti u f'din il-poeżija huma importanti immens, mela ħaniffukaw ukoll fuq il-ħsejjes tal-poeżija. Apparti hekk ħanifukaw fuq l-elementi retoriċi, forsi mhux kollha, okej, ir-ritmu, t-ton l-iktar ħaġa ovvja forsi, ma ir-repetizzjonijiet diġà jkunu rawhom. Ma jistax ikun ma titkellimx fuqhom, ma jistax ikun titkellem biss fuq il-metafori prinċipali u tinsa r-repetizzjonijiet li huma importanti daqs il-metafori. Inna fir-ritorni lil kontrasti, hemm ċertu kontrasti fil-poeżija tant huma importanti għat-tema tal-poeżija li ma jistax ikun tħallihom barra. U naturalment l-elementi strutturali li wkoll ara diġà kważi bdew għaddejjin minn moħħkom u ġver affarijiet bħal binja sewwa tal-poeżija għaliex hija mqasma hekk pereżempju, in-nuqqas ta' punteġġatura l-inġama ċeżuri u fl-aħħar mill-aħħar naħseb ġifieri ara qed inqassamha f'erba' affarijiet qed naqsam kważi l-lezzjoni jew l-poeżija f'erba' affarijiet, 4 hekk pilastri differenti, ma fl-aħħar mill-aħħar importanti li narawhom daw sewwa kif fit-totalità tal-poeżija kollha. Ġifieri ma nistgħux il-poeżija nbiċċruha naqsmuha f'biċċiet differenti mingħajr mbagħad ma nerġgħu dawk il-frammenti niġbruhom kollha f'daqqa u narawha fit-totalità tagħha. U nibdew mill-ewwel strofa. U allura anka ħanibda mill-metafora l-iktar importanti tal-poeżija. Ma jbaqbaqx feroċi trab, mhux bħal lava li ċċaqċaq l-iskorċa. It-trab qabra fina, persistenti trab u fitt.
mhux jibla u jikkonsma, imma jiksib l-istrati ta' dina muta sikta bil-lajma. Kull darba nibqgħu naqraw il-poeżija għaliex huwa l-unika mod kif nistgħu sewwa nanalizzawha billi naqrawha u naqrawha u naqrawha. U nista' nassigurakom li kull darba li nallimha insib affarijiet ġodda, kull darba li naqra tagħtini esperjenzi ġodda, anke skont il-burdata li jien nkun fiha fl-aħħar mill-aħħar u vera. Imma okej, nifukaw ftit iktar issa, forsi qed ngħid ħafna affarijiet li huma astratti, ma rridu nifukaw, irridu naraw vera xemm fil-poeżija. Il-kelma trap. Mela, tlaqna mill-kelma trap, ħsibna x'jista' jkun it-trap, x'inhu trap għalina, x'jista' jkun it-trap għall-poeta, u issa għandna din il-kelma trap repetuta 3 darbiet. Importanti dan il-nom mela, u hekk. Imma huwa biss labra fina li qed isemmi, jew xi ħaġa iktar minn din labra fina. Għaliex isemmih 3 darbiet. Innotaw ftit. Jibda billi jgħid x'mhuwiex. Ma jbaqbax feroċi. Mhuwiex bħal lava. Issa ħatifhmu għaliex urejtkom il-vulkan, mhux vera. Imma dan it-trap li nsibu fuq il-vulkan jgħid hemm. Okay? Però mhuwiex il-lava, mhux splussiv. Ma jiġix b'ħafna storbju dan it-trap. Mela jibda dak li mhuwiex. U mbagħad jgħid dak li hu qabra fina. Nafuh dan il-fatt. U mbagħad jagħtihu wkoll kwalitajiet umani, persistenti, fit, jibla, jikkonsma. Imma aħsbu ftit mhux fuq it-trap li qed jitkellem. X'tista' tkun dik il-kelma? Li jien ħanistaqsik xi ħaġa. Kien jkollok titfa' kelma oħra flok trap hawnhekk. U toqgħod perfettament. X'i tkun? Kieku tkun mewt u ġvera. U issa forsi wasalt għalija ukoll, rajta diversi drabi, imma biex norbot ma dak li kont qed tgħid inti, naħseb mill-ewwel nistgħu nindunaw illi jibda b'dak li mhuwiex kif qed tajjeb ħafna inti, u allura dak li mhuwiex x'inhu, hemm assenza, hemm nuqqas. U naħseb dan huwa l-proċess ta' ħsieb li nistgħu niggwidaw l-istudenti biex jgħaddu minnu biex ngħidu hekk sakemm jidraw jagħmluh waħedhom. Eżatt. Jiġu jaslu jew ma jistux għalija fil-fatt anke l-għalliema li qed jikbu fiċ-ċett li naturalment waslu għalija wkoll. U nista' nassigurakom li jkun hemm studenti qabel ma naslu għalija, ma l-ewwel trap jgħidu li miss trap kont u trap nerġa' nsir. Daqshekk, u nkun fehm kollox qabel ma bdejna naqraw kważi. Imma jekk inneħħi, mela nerġgħu niffukaw fuq din il-kelma trap, u jekk inneħħi trap u naqra minflok trap il-mewt, ma tbaqbaqx feroċi il-mewt, mhux bħal lava li ċċaqċaq li skorġa. Il-mewt qabra fina. Persistenti il-mewt, fitta, mhux tibla u tikkonsma ma tiksib l-istrati. Tħaddina muta sikta il-mewt. U anke jekk ma jaslux għalija mill-ewwel, x'lejn qalt li okej, rajt ħafna drabi u forsi wasalt għalija issa. Imma ma jimpurtax tax bil-mod il-mod. Se nurikom jekk ma taslux għalija issa, jekk ma jaslux għalija issa l-istudenti se jaslu għalija taf fl-istrofa li jmiss. L-importanti hawnhekk li ħanuruhom li dan it-trap ma jiġix bl-istorbju kollu, bil-pompi kollha u bħal lava, tifhem, u bħal vulkan, sewa li trap jgħid dejjem hemm, u mela allura jien nistaqsejhom x'hemm iktar dejjem hemm f'ħajjitna apparti trap. X'hemm iktar li ma nistgħux nevitaw apparti trap ta' fuq li kull darba li mmur nimsaħ jerġa' jaqa', mhux vera. X'hemm iktar li jiblaw jikkonsma bħal monstru, sewwa li jiksi, li ħadnek qas biss tkun taf bieha. Jiġifieri bil-mod il-mod mela jiena nibda inwassalhom għal dak li jrid jgħid il-poeta għal din
il-metafora prinċipali. U li diġà għax kont ħan nistaqsik dwar il-negattiv, interessanti li jibda bil-negattiv, diġà tħalt ftit fiha, le? Il-ftuħ hawnhekk interessanti immens, għaliex jibda ma jbaqbaqx feroċi, għaliex dak il-negattiv. Forsi tista' tgħidilna li inti. Kifet biex norbot ma dak li qed qabel, in-negattiv minnu nnifsu din tip ta' analiżi li toġobni ħafna jiena fuq livell lessikali u morfoloġiku qed jixed nuqqas u assenza u allura anke hemm dan is-sens ta' teħbira. Bħalissa qed niftakar Claire fil-film tal-poeżija li nħobbu ħafna dan il-film My Twin Brother li ġib din il-metafora tal-mewt li titwilet mal-bniedem u tibqa' miegħu matul ħajtu. Għaliex il-mewt speċi titwilet magħna biex ngħidu kif nitwildu nibdew immutu. U din dak li qed jgħid hawnhekk ukoll hux vera din is-sikta li qed hemmhekk il-mewt mhux spettaklu bħal lava imma mbagħad taħżdek f'daqqa. Ekku, eżatt. U dan il-negattiv li turi assenza, li turi nuqqas, hija fl-aħħar mill-aħħar mhux vera dak li ġib magħha il-mewt. Ekku. Ftit ieħor. Mill-metafora, ħanaddu għal ħsejjes. Tiftakru dawk l-4 pilastri. Għadna vera fuq l-ewwel strofa tilkom hemm wisq xi tgħid imma ma jimpurtax. Ħalli nimxu bil-mod il-mod anke jekk ma naslux jew ma nagħmlux il-poeżija kollha, malmenu qed naraw affarijiet differenti mat-tieni qari issa. Sewwa ġifieri jekk fl-ewwel qari u tal-ewwel strofa fukajt biss fuq il-kelma trap, pereżempju, minkejja li ma ġarax hekk ta' essaċ, imma li kieku fukajt biss fuq il-kelma trap u wasalna għal trap kont u trap terġa' ssir u l-idea tal-mewt, issa nista' nifoka iktar fuq il-ħsejjes. Sewwa mela għandna l-onomatopea ma jbaqbaqx, jiċċaqċaq. Isimgħu il-kakofonija ta' ħsejjes ħorox, ma jbaqbaqx feroċi. Trab mhux bħal lava, ċaqċaq l-iskorċa, trab, abra, persistenti, trab, jibla, jikkonsma, jiksi. Dawn il-ħsejjes kollha ħorox, ux vera, għaliex għax fl-aħħar mill-aħħar qed nitkellmu fuq mostru, sewwa fuq kważi xi isa bestja. Imma mbagħad hemm kontrast vera interessanti mela l-ewwel li nsejħitlu spettaklu jiena ħobb insejħilha splużjoni, l-ewwel splużjoni ta' ħsejjes bħal vulkan wara kollox hemm raġuni għaliex qed juża dal-kliem u dawn l-immaġnijiet hux vera. U mbagħad fin preparana għalilna li huwa bħal labra fina wkoll, fin jgħidilna ma dan mhux hekk da tħaddina muta, sikta u bil-lajma. Sewwa ġifieri mela fil-isplużjoni ta' ħsejjes u fl-aħħar vers sikta totali. Okay? Itħaddina fiha tiġi bla kliem. Mhux vera. Muta qed turina li m'hemmx hemm l-assenza tal-kliem, sikta qed turina li mhux darba ta' waħda wara l-oħra, rajt qed jenfasizza li l-mewt fl-aħħar mill-aħħar tiġi fiskiet. Mhux bl-isplużjoni ta' ħafna u ħafna ħsejjes. Biċ-ċoħra. Jekk ikollkom xi mistoqsijiet issa, għax jien m'iniex qed inħares lejn iċ-ċett, sewwa, imma nistgħu nħalluhom anke għall-aħħar. Sewwa ġifieri tistgħu tiksbuhom biex ma nitinsewhomx, imma wkoll nistgħu nwiġbuhom lejn l-aħħar. U naslu għal parti oħra sabiħa. Falbi ngħid jekk l-istudenti s'issa ma fehmux li hija dwar il-mewt, sewwa, issa ħajfhmu żgur. Li l-missieri bela trab. Lill-ommi għad jibla, lill-marti, l-uliedi, lill-ħija. Lill-ċinzja u lill-Nadja li żejnu triq biġmielhom, lill-Wenzu, lill-Vestru, lill-Nestru jiċċajta u jiddieħa. U hemmhekk qed naraw din ir-repetizzjoni li forsi diġà anke mill-ewwel qari tal-poeżija attiratna lil
kemm il-darba jgħidha din il-lil, din repetizzjoni biex jenfasizza biex forsi ħarbet ilna l-mewt mhux se tiġi fuqna, forget it, ħadd tiġi fuqna wkoll għax lil kulħadd se tibla il-mewt dal-mostru feroċi lil kulħadd se jibla. Imma ħanħarsu iktar lejn il-binja tal-poeżija. Ma nafx, li jent mhux lura. Tiftakar li ma kelma kienet blaħdar fil-slide ta' qabel. Le, mhux lura. Le, mhux ħaniftakar imma issa ħana l-istudenti forsi. Ikun hemm min jiftakar ikun hemm min le, mhux vera. Ma nafx li ma jiftakrux jekk li ma kienet il-kelma blaħdar li fil-slide ta' qabel li ma nfasizzaj jibla għalli xaħat, Claire Zaraf għat li jibla, le mux jibla kienet u. Le, ħanara, le, mux jibla. Ma mux jibla ħazbal. Xaħat jħor forsi trap, le, ma kienieċ trap, kiet laqqas le bil-kelma blaħdar. Nistaw nurruhom li jen. Mugta xaħat jħor għalli jien, le, mux mugta. Il-kelma blaħdar kienet strati. Imma jiksib l-istrati. U issa erġa' mur lura li jen u għaraw kemmu bravu dal-poeta. Innutaw l-istrati. Mela l-missieri bela trab, l-ommi għat jibla, l-marti, l-ulidi, l-ħija, l-ċinzja, l-nadja, l-wenzu, l-vestro, strata fuq strata fuq strata, bħal l-irmit fl-ħar mill-aħħar u ġvera li jaqa mill-lava, fl-ħar mill-vulkan, sewa, u bl-istess mod, sewa, li qed jitkellem silent killer xaħat qal, eżatt, bl-istess mod li qed jitkellem fuq l-istrati qed jibni il-poeżija tiegħu ukoll għak il-lemezzi bl-istrati. U hekk ma nafx, jiena dawn l-affarijiet vera jaffaxxinawni u nista' nassigurakom li mhux qed nikdeb, imma ġieli nisma' l-istudenti jgħidu toħroġilhom hekk, wow, vera, għax vera wow, vera straordinarju, ma li tiskopri x'qed jiġri fil-poeżija, tibda tieħu gost, tibda tiskopri kemm kollox huwa floku, kemm ħsieb għal kollox, m'hemm xejn mitfu hekk kif ġiġi, f'din il-poeżija. U ħafna poeziji ta' kellemezzi u koll. U minn relazzjonijiet personali u ġvera qed jimxi jibda b'missieri u bommi u jinżel mbagħad għal relazzjonijiet oħrajn. Bil-fatt kont ħansaqsik li l-ismijiet. Sewa, mela għandna l-ismijiet, għaliex l-ismijiet, intħobbhom ħafna l-ismijiet li jen. Kena program fuq Lela, għalissa li jen tmexxi Lela, u li l-istidnitti biex nitkellem fuq l-isem ukoll. Għax kulħadd ħall-isem wara. Ukoll, eżatt. Għaliex ċinzja u ngħaddi jenna għaliex wenzu, vestru, nestru. Di sabiħa ħafna dil-mistoqsija, għaliex kif dejjem ngħidu ma nistawx inkunu nafu l-għaliex ta' moħħ il-poeta, ġidika qatt ma nkunu ma nistgħu niskopruha. Laqas irrid, għali fil-verità. Jien ma rridx il-poeta jgħid għaxem taf xrid ngħid, għaxem. Okej, ma jiena irrid ninterpreta kif irid jien ukoll hekk. Ekku. Imma interessanti kif qed jiggruppa anki l-ismijiet tan-nisa flimkien u mbagħad tal-irġiel flimkien. Qed iħaddem l-assonanza u anke ir-rima u ma ismijiet Maltin biex ngħidu hekk li komuni u ġvera fl-istess waqt. Ġifieri sa ċertu punt qed iħallilna dan il-misteru. Imma mhuwiex, għandna isem propju. Ekku. Identifika persuna, imma fl-istess waqt ukoll hemm element ta' misteru. Eżatt, u tant irid jinfasizza li hemm fil-verità se jgħid fuq kulħadd, lil kulħadd, okej, lil kulħadd. Imma kulħadd xi tfisser?
Xaħat tara kita forsi nis laħlew impatt f'ħajtu jista' jkun iva, imma anka il-fatt li tuża isem inti qed tidentifika sewwa qed tagħti d-dettall għax kulħadd hija kbira wisq. U nafu li kulħadd imma malli tibda semmi n-nies inti hemmhekk l-ewwel qed anke turi iktar sinċerità sewwa u anke kif qal xi ħadd qed turi forsi n-nies li taf li tlift, sewa li taf li ħat titlef fl-aħħar mill-aħħar, anka fuqhom qatt tiġi il-mewt. Imma naħseb ukoll biex nerġa' ndur għal dak li qal Adrian is-sabiħ tal-kelma kif impoġġijin u l-ħsejjes kif impoġġijin qegħdin ħdej xulxin, li jien semmejt l-assonanza u hawnhekk l-assonanza sabiħa wisq lewenzu, vestru, nestru, hija ovvja li il-poeta ma żilhomx hekk b'ċikka dawn l-ismijiet, dik ir-rima vokalika u. Anki jibla hija. Eżatt, hemm ħafna fil-fatt minn din l-assonanza. Eżatt. U li gruppar ukoll jagħmel sens naturalment jibda mill-familja, u mbagħad jgħaddi għan-nies ta' triq speċi tal-ġirien, għal sħabu, imma anka wkoll għal nies oħrajn li forsi ma jafx, nies oħrajn bħal Nestru li dejjem jiċċajtaw jitħaq imma anka tiegħu, anka lilu għad jibla it-trab biex nuża il-metafora ta' akillemetti. Rachel qalet ħafna kummenti insomma. Nimmaġina ma stax nara kollox, għajdli li jen. Qalet mela, xi ħaġa familjari, ċerta familjarità ma xi ħaġa mhux daqshekk familjari. Eżatt, prosit Rachel, prosit. Ekku li il-mewt appunt issir iktar reali meta tagħtiha isem. Issir iktar reali u vera. Eżatt. Fil-fatt, ekku. U fil-fatt neqsax, naħseb aħjar ġvera, aħjar naġġel ftit. Naħseb li fil-fatt ħanaqbeż din slide minkejja li hemm similitudnijiet importanti u hemm iktar ġbijat importanti. Imma aħsbu ftit ara mela tkellimna diġà fuq l-iktar ġbija importanti, tkellimna fuq il-ħsejjes sewwa u tkellimna anka fuq il-binja. U ġvera. U biex ma neqfux biss, anka vera rrid nurikom li il-poeżija mhix biss il-metafora, imma ħafna affarijiet oħra kollha f'daqqa wkoll. U ħanaddi issa għall-aħħar slide mela li hemm. Għaliex din isa it-tieni parti tal-poeżija. Għandna l-ewwel parti li jitkellem fuq kulħadd. Mela il-poeta qed iħares il-bot minnu, il-barra minnu. U l-aħħar parti, l-aħħar strofa ftit twila jibda jħares lejh innifsu, li għad jibla it-trab. Naturalment, l-ewwel punt importanti huwa li jiena minn ħadd differenti minn ħadd ieħor, jien m'iniex speċjali, jien eżatt bħal dawk kollha li diġà semmejt qabel, u ġvera. Ma ħanaqrawha u naraw anke t-tieni punt interessanti f'din l-istrofa. Li għad jibla it-trab. Lil kull mandi u kull ma jkolli bħal kefen aħħari. Lilna l-koll bħal fossili ingastati fil-wisa u fiż-żmien nistennew jekk hemm il-qawmien. Ħażriera ħaġol art, irxixa nistennew li taħjina. Minn fomm it-trombi ħabbara nistennew jekk hemm qawmien. U hawnhekk apparti s-similitudnijiet sewwa mela bħal kefen aħħari, bħal fossili ingastati, innutaw xi ħaġa li ma tispiċċa qatel fossila anke għax ovvjament il-mewt it-testjat iż-żmien u l-wisa u kollox hux vera li kienet minn dejjem u ħatibqa' għal dejjem, fossila ingastata. Sewwa il-kefen u qabel ukoll semma l-ġuf nessej. Mela apparti dawk ir-repetizzjonijiet, hawnhekk għandna punt ieħor li hekk jaffaxxinani din ir-repetizzjoni ta' nistennew jekk hemm il-qawmien. Ġifieri u għaliex interessanti dan, għaliex il-poeta tjuri x-xettiċiżmu tiegħu sewwa għat-talim nisrani ħanajtek id-dottrina li tallimna u xvera li meta jiġu trombi ħabbara ifisser li aħna se nqumu mill-mewt li wara din il-ħajja
hemm ħajja ġdida. U dik ir-repetizzjoni, dik il-jekk hemm, nistennew jekk hemm il-qawmien, nistennew jekk hemm qawmien, hija sabiħax. Almenu hawnhekk ukoll qed iħallina nirriflettu naħsbu sewwa x'hemm wara din ħajja. Ħadd qatt s'issa ma ġie jgħidilna xi ħaġa dwar il-ġenna, xi ħaġa dwar l-infern, sewwa. Li nafu żgur li l-mewt tibla kollox. Wara ħażriera ġol art nistennew jekk hux se nimbtu jew le. Imma mix-xettiċiżmu tiegħu minn din ir-repetizzjoni mill-jekk hemm, nifmu li l-poeta hawnhekk mhuwiex jibla sewwa d-dutrina kollha ngħidu hekk li tgħallem żgur meta kien żgħir u qed jistaqsi jekk hux vera fl-aħħar mill-aħħar se nqumu wara dil-ħajja, jekk hux vera hemmx ħajja oħra. L-aħħar ħaġa li ma tkellimniex fuq hawn nixtieq nqajjem l-aħħar punt li hemm qabel ma nkomplu, apparti tal-affarijiet oħra kollha, ma l-użu tal-punteġġatura. Li hemm l-użu tal-punteġġatura, l-enġamma, il-puntini, hekk xi jfissru għalik fit-totalità tal-poeżija kollha għaliex huma użati, ngħidu hekk. Di tal-puntini tintrigani partikolarment. Ħafna drabi l-istudenti wkoll biex norbot ftit magħhom jidraw isu dejjem raġuni waħda li jorbtuha ma' teknika partikolari. Jekk huma l-puntini jinnaf jgħidulek biex naħsbu. Ġeneralment pereżempju jifqu hemmhekk. Ir-realtà hi li kull poeżija u kull novella li tħaddem il-puntini kif ħanaraw anke fis-suġġeritur qed nikxef issa n-novella li jmiss, hemm skop partikolari anke f'dik il-poeżija nnifisha u f'dan is-sens hawnhekk inħoss li għandna qisu l-ewwel nett qed jorbtu, jiġifieri għandna dan il-passaġġ ukoll mela huma rappreżentazzjoni ta' dan il-passaġġ il-ħajja li qed torbot anke minn fejn tlaqna u fejn sejrin. U għalija wkoll huma stat sospiż u biex nieħdu hekk il-ħajja nnifisha hija kollha kemm hija stat sospiż, jiġifieri aħna mislufa hawnhekk. Qatt ma nafu meta ġejja fil-fatt fuqna. Ekku, imma ġejja. Imma ġejja. U allura għalija il-puntini hawnhekk qed jilħqu skop ieħor biex ngħidu hekk. Ukoll anki avolja dawn it-tliet tikkiet li forsi jaf jaħarbulna, ma kif qed inti poeta tajjeb u mbagħad bħalma huwa Killemizzi l-ebda virgola mhux se tkun hemm għal xejn. Eżatt, jiġifieri jekk nerġgħu lura kieku kellna nerġgħu lura naturalment kieku mhux se nifqu rridu kontinwament immorru lura għall-istrofi l-oħrajn, naraw fejn hemm nuqqas ta' punteġġatura, fejn hemm il-pawżiet, fejn hemm il-puntini, naraw x'jistgħu jfissru u x'effett qed iħallu u nasal għall-aħħar mistoqsija li hemm l-iktar mistoqsija importanti forsi li għandna l-ħin kollu nistaqsu lill-istudenti tagħna. X'effett tħalli fuqek dil-poeżija? Forsi ma xalfejn tweġibni tali jekk ma tridx, imma qed niftaħ anke tista' tweġibni ta' ma niftaħ anke l-għalliema kollha. U mhux neċessarjament iridu jwieġbuni, din importanti taġu l-istudenti mhux bil-forsi rridhom iwieġbuni l-ħin kollu, imma hekk biex naħsbu fuqha, x'effett tħalli fuqna din il-poeżija. Ekku. Kif dejjem ngħidu wkoll naħseb l-importanti li tħalli xi ħaġa dinħobb norbotha bħal meta tmur tara dramm. Ġieli noħorġu minn dramm u ma nifqux nitkellmu fuqu, ġieli noħorġu minn dramm u ngħidu kemm kien ħażin, u ġieli noħorġu minn dramm u nibqgħu indifferenti u ngħidu fejn sejrin nieħdu pizza kif ikun għadu kemm spiċċa. Naħseb dik hija l-agħar ħaġa li nsaqsu fejn ħammorru nieħdu pizza. Ħalli nobodu kważi, ħalli kif qed ngħidu jirrabjani sewwidli qalbi. Jiskomodani, ħanuża l-kelma tgħidli, ma naħseb l-agħar ħaġa li tħallina indifferenti. U jiena persważa li poeżija tajba, silta tajba, novella tajba, qatt ma ħadd se tħallina
indifferenti, dejjem se tqanqal xi ħaġa fina, dejjem se norbtuha ma' l-esperjenzi tagħna, mal-emozzjonijiet tagħna. U anke jekk qatt ma nkunu esperjenzajna din il-ħaġa, dik il-wow li semmejtilkom ta' studenti meta jindunaw il-kliem kif inużat, kif npoġġi ma' xulxin u x'affett qed iħalli, dik ukoll hija biżejjed għalija ħanajtek. Assolutament. U ngħaddu lien. Sewwa. Għax nofsinhar, ngħaddu għal-novella li jmiss. Ekku, biex norbot ma dal-qed inti u allura nidħlu għan-novella li jmiss, kultant forsi nibżgħu nitkellmu fuq it-temi l-kbar, kemm forsi għax ġew diskussi ħafna universalment. U kemm ukoll għax forsi il-pis tagħhom niddarsu nindirizzawh, imma naħseb li m'għandniex għalfejn nibżgħu għax hemm dejjem hemm il-kif, hemm il-mod kif nindirizzaw is-suġġett, it-tema partikolari. Jiena żilt in-novella Is-Suġġeritur fil-fatt, u ħanejdilkom għaliex għażilta. L-ewwel nett għandkom ukoll kif tafu għandhom l-istudenti wkoll novella ta' Trevor Zara, dan Trevor illi twilidna miegħu u nistgħu naqraw storja tiegħu kuljum għal sena sħiħa, jibqa' magħna sakemm nikbru insomma. U din in-novella ma kif qalet tajjeb Claire qabel nistgħu naqrawha mill-bidu sal-aħħar u xtaqt li jkollna novella li naqrawha mill-bidu sal-aħħar. Kif edna huwa xi ħadd li tafu għax dan mhux Trevor ta' tfal ukoll fuq kollox u forsi ħafna drabi neħlu ma' Trevor ta' tfal u ninsew kemm għandu xogħlijiet anki għal kbar. U naħseb li din hija novella wkoll li nistgħu nirrelataw ħafna magħha fil-fatt ekku. Mela, Claire, inti u l-X Factor. Jien ukoll għażilt stampa hawnhekk, u għażilt stampa li kieku hekk nimmaġina li nuża fil-klassi, ma mhux ħansaqsik fuq l-X Factor, ħansaqsik xi fisser il-palk għalik. Ma l-istudenti naħseb ikunu jaraw, jiġifieri tajba l-istampa. Eżatt, jiġifieri rid ukoll jipparteċipa xi fisser għalikom il-palk kif l-ewwel qedna naraw. Ma sedattant inti, Claire. U 50 kliem, il-palk, ktibt ħafna xogħlijiet għal-palk, il-palk huwa emozzjoni qawwija iktar minn romanz u l-poeżija, naħseb għax il-palk tħoss iċ-ċaqliq tan-nies, tħoss l-emozzjonijiet tan-nies, dak il-ħin, sewa l-feedback tan-nies jingħata dak il-ħin. U kollu, x'moġobhom, x'ux oġobhom, mhux qanqalhom, mhux ma qanqalhom, x'ux dejjaqhom, mhux kien tajjeb, mhux ma kienx tajjeb. Hekk immedjat, il-palk huwa emozzjoni immedjata ħafna ħafna ħafna. Naqbel ħafna miegħek fil-fatt. U żgur li kif edna, aħna għandna ħafna studenti jkunu jieħdu sehem f'X Factor jew f'avvenimenti, ġifieri hija xi ħaġa li jistgħu jirrelataw magħha anke meta kienu żgħar, kulħadd tela fuq il-palk, sewwa xi darba jew oħra. Però jiena forsi tajjeb ngħid li jiena narah ħafna teatru, nikdbu wkoll imma mhux se nitla' fuq il-palk, jiġifieri nagħmel xi reċ, forget it. Xejn ma nipprova. Ekku. Ma b'xi mod hija xi ħaġa li nistgħu norbtu l-esperjenzi tagħna magħha u vera. Hawnhekk daħħalt din l-istampa ukoll u forsi din tfakrek f'xi ħaġa oħra, Claire, issa iktar speċifika u vera. Naturalment hija marbuta ħafna ma' novella li se naraw issa. Imma din hija wkoll biex nkun biex ngħid ħaġa aktar mondana ħanajtek jew dan huwa l-Phantom of the Opera, rajta Londra, din il-musical, hija spettakolari. Ġifieri ħani għafem għalissa. Ekku. U allura dan huwa l-ispunt li nistgħu nitilqu bih f'dan il-każ meta għandna din in-novella li jisimha S-Suġġeritur. Għax forsi S-Suġġeritur
bħala kelma ma jafux xi tfisser, lanqas il-kunċett forsi m'għandhom ta' Vera, suġġeritur. fil-fatt fi żmien li jen konna ngħidu book, istra konna nużaw il-kelma book. Ekku. Kemm kera ħasra meta għandna suġġeritur, ma hekk dejjem il-kelma book konna nużaw, meta konna nkantella l-plays ġifieri tal-Prize Day, qed tifhem? Ekku. Ekku. Issa jiena 32 nista' ngħidha meta kont noħu fid-drammi tal-parroċċa, ġifieri bdejt bħala suġġeritriċi fil-fatt, sewwa minn taħt il-palk u mbagħad mill-kwinti u mbagħad bdejt ġa niddeffess fin-nofs ftit. Ġifieri niftakru s-suġġeritur imma kif konna qed niddiskutu qabel ukoll illum il-ġurnata anki il-fatt li teatru mhuwiex biss it-teatru frontali imma jieħu tant forom u suriet biżmien inqata' s-suġġeritur. U allura forsi f'dan il-każ ma nibdewx mit-titlu nnifsu biex ngħidu hekk, imma norbtu ma' xi ħaġa li l-istudenti diġà għandhom esperjenza tagħha mela nitilqu mill-palk. Imma mbagħad naslu għall-kelma suġġeritur. U forsi din it-tfal tinkwetom, jekk hemm kelma li ma nafx xi tfisser jiena, kif ħa nifhem is-silta forsi, speċjalment meta hija silta bħal din li qed tistrieħ fuq dan il-kunċett ukoll. U ftit ilu fil-fatt kelli studenta li qalt li x'inhi snook miss, kellha il-plural snook. U għettila x'inhu l-erq tal-kelma, x'inhu huma l-konsonanti tal-kelma. Qalt li sing, qalt li minn sing ġejja mela. Ġifieri dan huwa mod kif nistgħu ngħinu lill-istudenti biex jagħmlu l-assoċjazzjonijiet bejn il-kliem biex isibu t-tifsira għal dak il-kliem illi ma jafux. Issa żgur li forsi ħajkun hemm kliem illi xorta ma jafux xi jfisser, imma aħna wkoll daqskemm kull kelma hija importanti wkoll il-kuntest, mela importanti li ma jaqtawx qalbhom. Naħseb li wkoll li qed tiġihom f'moħħhom l-kelma suġġeriment minn suġġeritur. Ekku, f'dan il-każ, ekku, tissuġġerixxi xi ħaġa, eżatt nissuġġerilek li ġifieri b'xi mod mbagħad ekku naslu għaliha. Imma mbagħad allura nibdew nistaqsu, minnu s-suġġeritur, xi jkun qed jissuġġerixxi, x'ikun suġġeritur. Jekk nissuġġerilek xi ħaġa jiena nissejjaħ suġġeritriċi, sewwa u għaliex. U anke b'dan il-mod allura inkunu qegħdin inqajmu ftit tal-kurżità. U l-istess, għadna ma qrajniex, imma issa ħanistieden lil Claire biex taqra il-novella u ħanħalli f'idea. Is-suġġeritur ta' Trevor Zara. Darba kien hemm suġġeritur direttur xieħ li kien ilu jmexxi l-kumpanija tal-Belt għal snin twal. Kull ġimagħtejn kienu jippreżentaw xi dram fit-teatru l-antik tal-Belt. Dejjem sejjer ta' mħabba, tradimenti, ħajjiet ta' qaddisin, traġedji, misterji, kumedji. Taħlita perfetta ta' dmuħ u daħq. L-atturi kienu kburin wisq bis-suġġeritur direttur xieħ tagħhom, kienu jafu li setgħu jistriħu fuq bajnejhom magħluqin. Hemm qudiemhom minn ġol qabar tiegħu f'nofs ir-ribalta huwa kien iqegħdilhom il-kliem fuq fomhom. Jagħmlilhom is-sinjal meta jmisshom joħorġu fuq il-palk, meta għandhom jidħlu l-ġewwa, lejn li ma naħa jersqu, ipoġġux bil-qiegħda jew jibqgħux bil-wieqfa. Kien imexxihom bl-akbar effiċjenza. U minn għandu kienu jiksbu l-enerġija u l-ispirazzjoni biex jagħtu l-ħajja lil kull karattru li jinterpretaw. U hekk għexu kuntenti għal snin twal, u l-palk kien dejjem mimli dawl u ħeġġa. Iżda bil-mod il-mod l-atturi bdew jqajmu rixa. Bdew iħossu li dak is-suġġeritur direttur xieħ kien xkiel żejjed ma' riġlihom. X'hemm bżonn joqogħdu jistrieħu fuqu għal kull kelma li jridu jlisnu. Għaliex għandhom jistennew is-sinjal tiegħu biex jitru joħorġu u jimxu lil hawn jew lil hinn. Huma kellhom moħħ li jaf jaħseb, li jaf jitgħallem kollox bl-amment. Kienu jafu jorganizzaw dram sieħ waħedhom. U bdew imexxu xnija li s-suġġeritur kien miet. U ma kellhomx bżonnu aktar. U komplew għaddejjin mingħajru. Jippreżentaw id-drammi u kollox kien jimxi ħarir. Ma kellhomx għalfejn joqogħdu jistennew is-sefsif ta' xwejjaħ minn nofs ir-ribalta. Kienu jafu preċiżament x'għandhom jgħidu bil-ħeffa u bil-konfidenza. U l-udjenza kienet tiskanta u
u tibqa' bħalqa miftuħ u ma tmiem id-dram mill-platea kollha kienet fuq riġliha tajjat u ċabċab u dawk tal-palketti kienu jixħtulhom il-fjuri. Iżda lejla waħda, f'nofs l-aktar xena drammatika tal-ġrajja l-attriċi ewlenija waqfet sobtu. F'salt wieħed ħasset is-siparju jinżel fuq il-linji kollha li kienet talmet. Intfewla l-botot u r-rifletturi kollha u waqgħet fuq moħħha dalma kbira. Sħabha nfixlu u aktar ma bdew jippruvaw jgħinuha, aktar bdew iżidula d-dalma. Mill-palkett ta' fuq net, is-suġġeritur direttur xieħ kien qed jara kollox. Minnu fih beda jipprova jtennila l-linji kif kien jagħmel dari, xtaqgħet tista' tisimgħu u taraha biex it-bissima tiegħu treġġala il-ħeġġa u l-fiduċja. Imma mid-dalma ten fuq ħadd ma ta' kasu. U l-attriċi kellha tidħol il-ġewwa u flimkien ma' siparju privat tagħha niżel ukoll dak tat-teatru l-antik tal-Belt. Dik il-lejla ħadd ma qam iċabċab u ħadd ma xaħtilhom fjuri. L-għada stess l-atturi daru madwar mejda u ddeċidew li għalkemm żmien is-suġġeritur kien spiċċa u li waħedhom kienu sejrin tajjeb, ma kien hemm xejn ħażin u filli jibdew ipoġġu lil xi ħadd imwarrab fid-dalma tal-kwinti bil-ktieb ta' dram f'idejh biex f'każ ta' emerġenza ikun jista' jqabbadhom il-linji bil-ħeffa. Ma rridux jiddependu fuqu bħal dari. U minflok isejħulu suġġeritur, sabulu isem ieħor. Ma rridux jarawh hemm qudiemhom qassa tagħhom il-ħin kollu. Ridu jinsewh. Imma tal-anqas ikollhom ma' xi jiggranfaw f'mument ta' kriżi. U hekk sar. U hekk baqa' jsir. Mill-palkett tiegħu fl-għoli, is-suġġeritur direttur xieħ baqa' jsegwi r-rappreżentazzjonijiet kollha. Kull darba kien itella miegħu bukketti kbar ta' margheriti u kriżantemi bit-tama li xi darba ma' tmiem id-dram ikun jista' jixħithomlhom mill-għoli. Sadattant jibqa' jsegwi kollox u jitbissem. Grazzi, Claire, ta' dik l-interpretazzjoni sabiħa ħafna ta' din il-novella. Fil-każ tan-novella mhux ħanidulkom terġgħu taqrawha issa sewwa għal skopijiet ta' ħin, imma naturalment diskors mal-istudenti ġvera dejjem ikun illi jaqrawha darba biex jieħdu l-idea ġenerali u mbagħad jaqrawha drabi oħra biex ifittxu anki id-dettall sewwa. U allura anke meta nkunu qrajnija l-ewwel darba, tajjeb illi nieħdu l-idea ġenerali ta' fejn qegħdin u fejn sejrin. U tajjeb illi nidentifikaw allura x'inhu l-qofol tas-silta fuq xi xini. Ma meta ngħidu fuq xi xini mhux biex noħonquha, mhux biex nagħlquha f'kaxxa, għaliex kif nafu tajjeb l-istess kif qedna Lakille, Trevor kull kelma li ħajuża għandha sinifikat probabbilment, sewwa ġifieri mhux ħajkun qiegħda hemmhekk għal xejn. Imma biex bħal meta naraw film ħanejdu hekk, l-għada mmorru l-iskola u ngħidu taf xrajt u ma nirrakkuntawx satej film, imma ngħidu l-iktar affarijiet li spikkaw, nidentifikaw xi spikka fis-silta, x'inhu dak li għamilha dak li hi biex ngħidu hekk. U allura mal-ewwel qari forsi nibdew ninnutaw dawn l-affarijiet fost l-oħrajn. Inti xi spikka għalik? Le. Dik id-darba kien hemm toġobni għaliex jisa ġejja ħrafa sa ċertu punt. Imma jiena f'din il-novella mill-ewwel tispikka l-kelma qabar. Għaliex għal-bidu nara stramba, tipo għaliex qed juża l-kelma qabar. Hekk, da mhux suġġeritu li għad f'nofs il-parket ngħidu sa ġo kaxxa. U tispikka b'tali mod li moħħi jibda jgħidli mela Trevor Zara irid iħejjini għal xi ħaġa. Mhux qed jużali l-kelma qabar hemmhekk għal xejn, għax dan fil-verità mhux qabar, anke jkun kaxxa mitfuna fil-palk, imma mhux qabar. Ma jekk qed isejħlu qabar qed jagħmilha għal skop partikolari.
Ġifieri dik hija l-iktar kelma li verament tispika għalija hemmhekk. Naqbel ħafna miegħek fil-fatt u allura kif edna l-ewwel irrelevanti mhix tissejjaħ it-teknika jew jekk hix teknika jew mhijiex jew x'inhi, imma l-istudenti nagħlmuhom biex ngħidu hekk jew nimmudellawlhom anke kif jinnutaw il-ħaġa differenti. Aħna għedna l-letteratura hija bħal ħajja, mhux vera. Hija bħal ħajja u mhijiex ukoll imma fl-istess waqt għax għandha xi ħaġa speċjali u differenti li tagħmilha letteratura. Mela irrelevanti mhix tissejjaħ kif kienet qed tgħid Claire qabel naraw dik il-ħaġa li tispikka. Mbagħad tibżax naraw x'tissejjaħ ukoll u l-effett li qed ħalli naturalment. Eżatt. Kważi l-effett iktar importanti mit-teknika x'inhi. Speċjalment fil-każ tal-proża wkoll għax inkella neqirduha l-istorja, mhux vera. Ekku. Imbagħad tajjeb illi minkejja li n-novella hija biċċa xogħol sħiħa imma li nibdew naqsmuha biċċa u narfu l-partijiet illi jsawru in-novella. U naħseb dan huwa l-mod kif l-istudenti jirnexxilhom jaħkmuha. Jekk jippruvaw jirsqu lejn test sħiħ bħala ħaġa sħiħa mill-ewwel, naħseb li se jaqtaw qalbhom, naħseb kulħadd jaqta' qalbu. Inti meta tibda tirranġa dar jien naf. Tibda minn kamra waħda. Tibda kamra u vera idealment. Ma tibdix minn kull imkien f'daqqa. U l-istess, ġifieri biex inkunu nistgħu naħkmuha biex ngħidu hekk, importanti li taqsmuha f'biċċiet tal-fini ta' analiżi wkoll. U allura hawnhekk fejn anki jidħol il-qari differenti, il-qari ta' iktar minn darba u darba mela naqra biex niffoka fuq il-karattri pereżempju, darba biex niffoka fuq l-ambjentazzjoni, darba niffoka iktar fuq l-istruttura, darba forsi naħseb iktar fil-kuntest, kemm il-darba ħanaqrawha. Skont kemm jippermetti l-ħin, skont kemm itwila s-silta jiddependi, imma naturalment tajjeb illi kull darba li naqrawha anke nħarġu lil nfusna biex niffukaw fuq xi ħaġa partikolari biex ngħidlek. U 99% li ħajkollhom siltiet f'dan il-livell, ħajkollhom siltiet osra li jistgħu jaqrawhom żgur iktar minn darba biex kif għadd jiffukaw fuq l-affarijiet differenti. Ekku. U dawn huma xi aspetti xi wkoll fil-verità li nistgħu nħarsu lejhom meta ħankunu qegħdin nanalizzaw din in-novella u ħanibda bl-ewwel wieħed li huwa l-lessiku. U din ukoll mela vera din hija verament xi ħaġa li jistgħu jagħmluha, ġifieri letteralment jimmarkaw b'ċirku il-kliem u vera biex jaraw xi forma dan il-lessiku x'reġistru jagħmel parti minnu. Jekk inħarsu lejn din in-novella fost l-oħrajn, nindunaw li hemm reġistru marbut mal-palk, pereżempju bi kliem bħal traċedji, kummedji, ribalta, palk, dram, platea, eċetera, eċetera, taraw hemmhekk. Imma hemm ukoll gruppi ta' kliem ieħor li qiegħed jintuża bħal dak marbut mal-emozzjonijiet fil-fatt u anke ninnutaw il-fjuri sewwa. L-istess kollox għandu skop għaliex din hija novella maħduma b'ċerta sena biex ngħidu hekk. Issa kieku kellna naħsbu anke fil-fatt fuq l-esperjenza tal-palk, nirrealizzaw x'vera li l-palk hekku Claire qalet l-udjenza tik ir-rispons tagħha immedjat u fil-fatt dan hu l-palk u x'vera u l-ambjent tal-palk il-ħafna emozzjonijiet illi jingħaqdu flimkien sewwa. ċerti affarijiet oħrajn forsi tfal ma jkunux jafuhom, irridu ngħiduhomlhom. Imma allura tajjeb li nkunu nafuhom aħna biex ngħidu hekk, jiġifieri naħseb ma nistgħux niskansaw il-fatt jew nevitaw il-fatt li Trevor Zara jħobb tant il-fjuri. Jidru f'ħafna novelli tiegħu u l-aħħar bukkett il-novelli kollha huma dedikati lill-fjuri, ġifieri ġili jgħidu l-tfal, pereżempju, ma dik kif ħankun nafa, ngħidilhom, ok, ma kontx tafet ngħidilek jien, imma tafa. U ftit inkomplu inżidu ma' din il-bagalja li semmejna qabel u x'vera. Imbagħad induru għan-narratur, pereżempju, jew narratriċi. Issa mhux faċli, mhux dejjem faċli nindunaw, u ħafna drabi meta ma jkollniex indikazzjoni nispiċċaw inturu għal maskil qisu default u x'vera biex ngħidu hekk. Issa, jekk inħarsu lejn din il-novella, tajjeb illi nistaqsu imma allura
f'liema persuna hija rrakkuntata. Nsemmu l-ewwel u t-tielet primarjament u x'vera dan il-livell ukoll tal-inqas ekku. U naraw illi għandna pereżempju frażi bħal kien ilu jmexxi. Mela dina tindikalna li mhijiex l-istorja tan-narratur imma n-narratur qed jirrakkonta l-istorja ta' xi ħadd ieħor. Naturalment importanti ħafna anke qabel narratur id-differenza bej il-kittieb u n-narratur m'hemmx għalfejn ngħiduha din u x'vera. U allura tajjeb li narfu wkoll il-differenza fil-perspettiva imma u ħanerġa' saqsi lilek issa Claire, x'differenza tagħmel fil-perspettiva bejn ġifieri kieku kellna nimmaġinaw forsi din in-novella rrakkuntata fl-ewwel persuna, kif kienet tkun differenti? Ħafna differenti. Biss l-ewwel persuna min, wieħed mill-atturi, id-direttur, suġġeritur xieħ. Timmaġinaw qed jirrakkonta u din l-istorja u li qatluh l-atturi qabel ma qatluh li keċċewh li spiċċa r-rwol tiegħu. Kieku kellu jista' jirrakkontaw, kieku jkollu jirrakkontaw imma żgur li se tkun totalment differenti għax ħankunu qed naqrawha mill-punt di vista tiegħu biss fl-ewwel persuna f'dak il-każ, mentri kif kitibha Trevor Zara fit-tielet persuna, u kważi bla mhux qed jiffoka fuq l-ebda persuna. So b'mod ġenerali. Tort fuq ħadd ukoll. Eżatt. Hija differenti. Ekku. U din ħaġa l-importanti li nagħmluha naħseb ukoll li niffukaw fuq x'mhuwiex. L-ewwel edna Achille juża negattiv fil-fatt pereżempju. Meta narfu x'mhijiex, narfu x'inhi. Naħseb din importanti ħafna, ġifieri jekk nara jiena il-fatt illi din mhix miktuba fl-ewwel persuna, nara fil-valur tal-fatt illi hija miktuba fit-tielet persuna. U dan eżerċizzju sabiħ ħafna ta' jkun li jen ma' l-istudenti, aħna kif taf inti nagħmlu ħafna, inti tista' taqbad sentenza. Rita u John marru sal-belt, jew marru jaraw play il-belt. Dik hija dak huwa stat ta' fatt huwa ġenerali ħafna, fit-tielet persuna ma nafux min qed jirrakkonta. Ma kif tibda tibdel il-persuna, mela ejja ngħidulhom l-istudenti maġinaw qed tgħidha Rita issa di. X'se tgħid? Sajt Rita u John marru jaraw play il-belt, jien u John morna naraw play il-belt, u kif jirrakkonta John, ħajajt jien u Rita morna naraw play il-belt, sewa, ġifieri, u l-perspettiva hekk tibda tinbidel. Ekku, u kieku kienu u jew i, jew is-sinjur Attard u s-sinjur Attoppardi, ġifieri. Eżatt. Possibiltajiet huma infiniti fil-fatt, ekku. Min hemmhekk imbagħad nimxu għal karattri, naturalment, jekk hija novella rrakkuntata fl-ewwel persuna. Nitħattu mod ieħor f'dan il-każ in-narratur mhuwiex wieħed mill-karattri u allura inħarsu lejn il-karattri. U qabel ma nħarsu lejn il-mod kif huma minsuġa, din hija novella konċiża ħafna, konċentrata ħafna u allura m'għandniex dettalji fuq il-karattri fuq surithom jew dettalji oħrajn imma fuq l-imġiba tagħhom fil-fatt. Imma għandna xi ħaġa interessanti ħafna mbagħad fil-poeżija ta' Killemizzi tkellimna fuq l-użu tal-ismijiet. U hawnhekk se nitkellmu anzi fuq il-fatt li m'għandniex ismijiet biex ngħidu hekk, imma dan il-karattru ewlieni qiegħed jiġi identifikat bl-irwoli tiegħu. Meta għandna suġġeritur, direttur u xieħ, fil-fatt allura dik diġà qed turina kemm kienu iktar u iktar prożuntużi dawn l-atturi li warbuh li tawh il-ġemp. Meta naraw xieħ forsi niftakru fuq fil-qawl u x'vera wkoll kliem ix-xieħ żomm fih li hemm id-diwi ta' dan il-qawl meta naqraw din in-novella. Imbagħad għandna il-karattri sekondarji biex ngħidu hekk li jgħinu lil karattru ewlieni joħroġ iktar u joħroġ l-aħjar tiegħu jew l-ar tiegħu. Dan il-każ huma grupp kollettiv li jidhru li qed jieħdu d-deċiżjonijiet f'daqqa u jwarbu lis-suġġeritur f'daqqa wkoll. U tissemma wkoll l-udjenza però
U kif ngħidu fil-qari hux vera kemm il-qarrejja huma importanti fl-esperjenza tat-teatru, l-udjenza hija daqstant importanti mingħajrhom ma nagħmlu xejn. U allura l-udjenza ssir ukoll biex ngħidu hekk anki protagonista hi stess. Ekku, u interessanti allura mela issa kif matul in-novella jekk ninnutaw tajjeb hux vera jinqelbu l-irwoli. Is-suġġeritur direttur xieħ illi l-ewwel qiegħed ħaġa waħda mal-atturi, mbagħad twarrab u jgħidilna kien hemm lajdut illi miet hux vera ma jridux jammettu illi miet fil-verità għaliex dan daqqa finali ħada meta keċċewh minn dak illi kien jieħu gost jagħmel hux vera fil-ħajja hekk jiġri meta xi ħadd toħodlu xi ħaġa li tkun tant tal-qalbu. U allura jinqeleb kollox ta' taħt fuq għaliex issa s-suġġeritur direttur xieħ sar parti mill-udjenza. U nintabħu li sar parti mill-udjenza fil-fatt lejn l-aħħar, u allura dan iżid is-sens ta' staġib tagħna. Mela issa aħna l-qarrejja se nkunu skoprejna xi ħaġa interessanti u tidħol dik il-wow li semmit Claire hux vera hemmhekk suppost tal-inqas. Kif edna s-suġġeritur direttur xieħ ma jingħatax isem minkejja l-importanza li kellu u allura ismu huwa speċifiku daqskemm hu vak. Imma kważi mhux importanti ismu wkoll. Ekku fil-fatt li ara fuq il-wow ħan nitkellem fl-aħħar jekk ittini ċans. Imma fl-aħħar meta naraw novella kollha. U fuq l-ismijiet ma qed diġà fil-fatt ġifieri jekk kellem irid ikun vera speċifiku, kien. U tagħna lista ta' ismijiet ta' nies li jafhom. Mentri Traversar qed jagħmel eżatt l-oppost, ma jridx ikun speċifiku, jista' jkun kwalunkwe fl-aħħar mill-aħħar suġġeritur direttur xieħ. U allura ma jagħti ebda isem. L-isem importanti biex niftakru l-karattri. Traversar għandu novella li nħobba immens li fiha hemm Pullu, nibqa' niftakara appuntu minħabba dan Pullu. Sewwa u għall-ħares ma kellux isem da Pullu, għax naħseb kieku ma konx nibqa' niftakru lil Pullu, u din novella jisimha Taħt Fanal Mitfi. Imma f'dan il-każ Trevor ma mhux importanti li jagħti l-isem u biex niftakru l-isem ta' dan id-direttur. Sewwa l-importanti kif għattint li niftakru r-rwol sewwa u jkun kwalunkwe tkun li ma persuna tkun fl-aħħar mill-aħħar. Dan ir-rwol inqatel dawn l-atturi qatluh kienu minn kienu u dik hija l-importanza hawnhekk. Ekku, kif konna qed niddiskutu wkoll, Claire, kif edna l-mistier miet ukoll qed ngħid qabel ma preżentajna dan ix-xogħol, hija il-faxxinu sħiħ jew l-irwol sħiħ anke tas-suġġeritur miet fil-fatt hux vera kif edna. Immaġina li għadu ta' jintuża xi ftit. Jien ngħid għalija fil-plays li ħanajdu hekk li mit-tellaw tiegħi ma niftakarx li kien hemm xi suġġeritur jiġifieri ma jidhirlix le. Tal-inqas ekku fit-teatru inqas konvenzjonali forsi, speċi, ekku. U meta rridu lil xi ħadd fil-fatt iqabbadhom il-linji mill-ġdid mela terġgħu tajt tara, minflok se jħullu suġġeritur sabulu isem ieħor daqstant rridu jħassru biex ngħidu hekk il-memorja u l-preżenza tiegħu hux vera. Ekku. Mbagħad tajjeb illi l-istudenti jidentifikaw iġbijat, il-metafori, l-allużjonijiet u l-bqija. U fil-fatt Claire qabel semmiet il-qabar mhux vera u kif qaltilna tajjeb imma mhux vera kien ġol qabar għaliex taħt il-palk mhuwiex qabar hux vera. Mela li qed juża qabar. U hawnhekk għandna teħbira f'dan is-sens, referenza għal fatt li il-palk kien ħajtu kollha kemm hi. Kif edna meta xi ħadd toħodlu xi ħaġa li tant tkun għall-qalbu, ngħidu taqtalu idu hux vera aħna, teħod idu tkun qed ittemmu, tkun qed tispiċċah hux vera. U hemm xbija oħra fil-fatt barra din tal-qabar illi hija importanti ħafna wkoll li hija il-margeriti u il-krizantemi. Fiex ifakruk lilek, Claire, dawn. Dan hu l-element ta' wow fil-mewt. Fis-sens li l-ewwel beda bil-kelma qabar. U mbagħad qalli li kien miet. U mbagħad f'daqqa waħda qed narawh waħdu fid-dalma
fil-palket, vera fil-qabar, jipprova jitfalhom il-fjuri li huma marbutin mal-mewt. Ekku. Sewa, u Fil-fatt. hemmhekk fejn irrealizza li mitt ta' vera. Li da sar il-fantasma, inti rejtom tajjeb u l-Phantom of the Opera, li dan sar il-fantasma fit-teatru. Ekku. U l-istess din forsi xi ħaġa li mhux ħajkun jafuha, forsi, pereżempju, l-kriżantemi huwa simbolu, anzi iktar minn xejn u vera, ma nistgħu nkunu aħna li nsemmulhom poeżiji bħal ta' Dorin Mikallef u Emanuel Mifsud illi fihom jintużaw tant il-kriżantemi u vera. Ekku. U aħna nkunu li hemm bla dubju ta' xejn l-għalliema li jgħinuhom jiskopru dan il-fattur straordinarju, dan l-element ta' ġen. Ekku, li jżommu f'siktu l-Trevor. Eżatt. U allura mbagħad imma nibdew nifukaw fuq dan il-motiv tal-mewt u nirrealizzaw li msensel matul il-novella kollha. Mela, saċertu, hawnhekk fejn ma tibqax ta' dwejja il-mewt, ġoja issir faxxinu kważi, issir logħba. Tgħid li qed naqqas mill-pis tal-mewt, le, imma tant hija inevitabbli. Li ma nagħmlux ħażin nilagħbu ftit biha mela kif jagħmel Trevor fin-novella, mir-referenza l-qabar u ġvera kif diġà għedna għax-xnija li ssuġġeri fil-kimiet u li ma kellhomx aktar bżonnu mela li nirrealizzaw li ma hix xejn. U mid-dalma li tidher kullimkien, mid-dalma li waqgħet fuq l-attriċi, mid-dalma temm fuq jgħidilna kollha kwotazzjonijiet daw għad-dalma tal-kwinti kif edna. Sal-Margheriti u l-Kriżantemi u anke stilistikament u ġvera l-puntini li semmejna qabel iżidu ma dan is-suspans mal-mewt imminenti dendla fuq ras kulħadd, speċjalment biex nerġgħu norbtu mal-kelma xieħ appuntu ma' xi ħadd xieħ. Il-mewt issa verament qiegħda tiktiklu biex ngħidu hekk u ġvera. U li jien apparti il-puntin il-pawża ftit itwal fil-paragrafi bejn l-istorja kollha u l-aħħar paragrafu. Li kważi poġġi ħanka jisu jekk irridu hekk nersu ftit iktar li lin ukoll. Ekku. Xi ħaġa oħra wkoll fil-fatt li ma jidhirlix li niżżilta ma issa niftakar fiha anke l-volta u ġver hemm darbtej fejn jgħidilna iżda. Kull darba nafu li qisha ħadd inqaleb il-folja biex ngħidu hekk, dik l-iżda kull darba qed jimmarkalna li ġejja xi ħaġa ġdida biex ngħidu hekk. U hemm xi ħaġa oħra sabiħa wkoll pereżempju darba jgħid mill-palkett ta' fuq net u fl-aħħar jgħid mill-palkett tiegħu floli. Ekku, għax dejjem. Terġa' jmur ola minn fuq net. Eżatt, ekku. Inti semmejt Pullu l-ewwel mela ħanaqbad ukoll ma' xi ħaġa fejn nibdew neċitaw ruħna. Il-palkett ta' fuq net. Interessant, u di għamela Trevor jagħmel anke fil-novella Taħt Fanal Mitfi li semmejt inti. Meta il-mewt idaħħal xi ħaġa ħelwa bħal rima. Fil-fatt, jiġifieri u l-istess, allura dina forsi tħawwadna, tiskomodana, tifxilna, tiġbdilna aktar l-attenzjoni imma għalija wkoll. U dan hu sabiħ tal-iskoperta kif qed ngħidu. Naturalment, mbagħad tajjeb li nħarsu lejn it-ton u ġvera. Meta niġi biex nispjega t-ton, qabel ma nispjega t-tipi differenti, dejjem anke ngħidilhom jekk nidħol fil-klassi u ngħidilkom proset għalikom. X'tifhmu biha? Ngħidilhom xi ħaġa ovvja biex ngħidu hekk u mill-ewwel jintunaw li ma nkunx qed ngħidilhom proset u ġvera. U allura għandna dan it-ton ta' rakkont din il-burdata fil-fatt ukoll li tintrabat mat-ton. L-użu tal-assoluti, per eżempju, l-fatt li ġew fi kliemu, u ġvera, n-narratur stess qed ikun ftit sarkastiku fil-fatt qed jiggess bil-kummenti tiegħu. U joħroġ dan is-sens ta' gburija tal-atturi li żbaljaw, li ma mmettewx li żbaljaw, imma li reġgħu ġew fi kliem suġġeritur. Imma ma nafx taħsib biex bħali, Claire, ejja ngħidu kif jiġi mill-affarijiet kollha kif qed ngħidu l-lessiku orrejt immarkah sewwa ċerti ġbijat, it-ton mhux faċli u ġvera imma. Le, vera, u fil-fatt hija xi ħaġa li tkellimna fuqha fil-poeżija minkejja li hija importanti ħafna.
Fil-ton jinbidel, fil-proza anka fil-poezija, jista' jinbidel minn strofa għall-oħra, minn paragrafu għall-ieħor. L-istudenti ngħidulhom dejjem jintrabat mat-tema, għax kif għadt inti hux vera, titkellem fuq tema u tal-mewt u xiex waħed titkellem b'ton ferriħi, jista' jkun ta' wkoll, imma ġeneralment skont it-tema anka tal-paragrafu ħanajtek għax mhux bil-fors tan-novella sieħa, għax inti f'novella sieħa għandek ton umoristiku, ton ta' dwejja, ton diversi. Assenjat, eżatt. Imma it-ton mhuwiex daqshekk faċli biex nitkellmu fuq u anka jekk jista' jkun ovvju f'ċertu mumenti. Imma tajjeb li nqabluh mal-burdata kollha tal-poeżija jew tan-novella fl-aħħar mill-aħħar. U dan kollu jintrabat allura mbagħad fil-fatt ma' stili wkoll sewwa ġifieri u waħda ma teskludix lill-oħra, anzi ma tistax tgħaddi mingħajr l-oħra u x'vera. Mela għandna l-istil narrattiv għax għandna sens ta' storja, deskrittiv. Importanti li nfakru lill-istudenti u x'vera li anke ma niddeskrivux biss bl-aġġettivi imma anzi permezz tal-verbi u nomi u anke fost l-oħrajn l-istil riflessiv. U tajjeb li naraw kif joħroġ dan imma, kif mela rajt ħassejt, forsi rajt l-ewwel tħoss li hemm stil riflessiv, imissa x'inhu ma l-affarijiet li qed iwasslu u hawnhekk fejn il-forma u l-kontenut jingħaqdu id fit. U din ukoll hija parti eċitanti ħafna. Meta il-forma nnifisha tikkontribwixxi għal parti mit-tifsir. Bħalma rajna fl-istrati fil-poezija ta' Achille Mizzi. Ekku, assolutament. U kif qed ngħidu l-istili jissenslu flimkien ukoll ma jgħixux waħedhom. Issa ġeneralment nibdew mit-tema, mhux vera, ma din id-darba qed inħallu it-tema għall-aħħar biex ngħidu hekk. Anka għax li tajjeb ngħidulhom lill-għalliema li dan huma il-modi tagħna kif nagħmlu. Mhux hekk? Ekku, assolutament. Jiġifieri kif rajtu jiena bdejt mit-tema imma rajna li jien tispiċċa bit-tema għaliex m'hemmx mod wieħed fl-aħħar mill-aħħar kif taqra silta kif tanalizza. Ekku. Ħansaqsi ftit lilkom, forsi tiksbu ftit fiċċettek, tidentifikaw ftit temi li għalikom jispikkaw din in-novella. X'inhu huma t-temi li jispikkaw għalikom? Forsi hemm dawk iktar ovvji biex ngħidu hekk u hemm dawk inqas ovvji. Ħafna drabi wkoll. Tema l-ovvja x'vera tkun il-palku, teatru. Ekku, fil-fatt Zara kienu jħobbu ħafna teatru, teatru. Eżatt. Fil-fatt Bertram mara xi ħaġa inqas ovvja l-utilità versus l-utilità. Xi ħaġa importanti ħafna wkoll meta naħsbu f'tema. L-istess ħafna drabi nħobb nfittex jew nara nirrealizza jiena stess jekk hemmx l-oppost tagħha. U jiġri li ħafna drabi nsibu l-oppost tagħha wkoll, ġifieri jekk qed ngħidu il-mewt hemm ukoll il-ħajja li kien jagħti qabel fuq il-palk. David għalinna l-inġustizzja u kif għalinna l-apprezzament. L-apprezzament, assolutament, ekku. Żgur li hawnhekk ma toqgħodx il-kelma assoluti, ġifieri m'hemmx tema waħda dawn l-assoluti. Tema waħda, ħansibbu tema, jista' jkun hemm tema prinċipali, ma tema waħda le, anzi dejjem hemm ħafna temi fil-femma tiegħi. Ekku. Clifford qed jgħidilna l-ħajja bħad-drama, all the world's a stage, u x'vera. Shakespeare ukoll. Ħajjitna reċ, kummedja. Eżatt, dik hija forsi t-tema li għandna niddirġuhom leha wkoll lill-istudenti. Avolja jistgħu joħorġu biha huma wkoll tal-ħajja dram, imma hekk farħa mill-aħħar. Fil-fatt. U xi ftit farsa wkoll, għax daw għamlu farsa billi warbuh, ma ħarġux ta' orrif billi warbuh, vera. Ekku, tajjeb ħafna. U nerġgħu niġu anki għall-idea ta' klim ix-xieħżon fih kif edna fil-fatt. Mela allura hawnhekk issa naħseb biss waħda, ekku, tajjeb illi nerġgħu niġu għal minn fejn tlaqna. X'inhu dak li jagħmel is-silta dik li hi.
U allura l-istorja tas-suġġeritur naraw li fil-fatt tieħu medda ta' żmien tagħlaq imma wkoll ma tispiċċax għal kollox. U din hija importanti ħafna. U magħha wkoll allura narfu x'identifika x'jażilha kif qed ngħidu x'jagħmilha dak illi issa wara li analizzajnija nerġgħu isu nirrikonċiljaw u naraw minn fejn tlaqna u jekk erġajniex wasalna hemmhekk jew forsi spiċċajna fit-triq ma' ġemba biex ngħidu hekk, konna qed nitkellmu fuq id-direzzjonijiet differenti. U mbagħad ukoll fuq kollox naraw kif il-partijiet isawru isħieħ mela issa nerġgħu x'vera dawn il-partijiet norbtuhom kollha daqqa u naraw kif jaffettwaw il-xulxin u li waħda ma tistax tgħaddi mingħajr l-oħra kif edna, ġifieri t-tip ta' narratur bit-ton li qed iwassal in-novella bih, bix-bijat li qed iħaddem. Kollha kemm huma jaħdmu flimkien u x'vera bħal-ingranaġġ biex iwasslu in-novella kif inhi biex ngħidu hekk u x'vera. Inti kont titkellimna fuq il-wow, Claire? Le, ta' diġà, il-wow, il-qabar, il-mid diġà, u l-krizantemi. Ekku, Ma taqqat daw it-tlet affarijiet. Ekku, sibtek ġiet tissemmi xi ħaġa oħra fil-fatt. Ekku, u dik il-novella suġġeritur l-istess hemm ħafna iktar xi jista' jingħad. Kif qed ngħidu tajjeb li nitilqu mal-affarijiet li jistgħu jiggranfaw magħhom l-istudenti għaliex għandhom imqar memorja jew esperjenza u minn hemm nikkapitalizzaw fuq dak li diġà jafu x'vera.